Is-sera ta' tajba nilqakom għal prime time il-lejla il-mistieden tiegħi f'hommek għax interessanti ferm. Però qabel malajr nfakkarkom l-SMS number fejn tridu tibatu d-dettalji tagħkom jekk tridu tilagħbu magħna l-logħba tagħna kontra 30 sekonda bil-maqlub. Tridu tibatu SMS fuq n-numru 5061-2100 b'isimkom kunjomkom. U l-età importanti li jkollkom il-fuq minn 18-il sena sabiex tkunu tistgħu tilagħbu magħna. Il-mistieden tiegħi l-lejla attur twil 146 cm. Għandu kelba mistaġbin kemm imqarba jħobb jagħmel xagħru bil-ġell u jismu Luka Magro. Nilqa' ħdejja lil Luka Magro. Insellimlek Luka, kif int? Korretta. High five. Tista' tpoġġi bil-qiegħda, xi sibha? Kaja. Kaja, Kaja vera mqarba Kaja. Xifti. Kaja tfittex il-Nelli u leħa kwieta qiegħda. Dik taf l-sodda ta' Nelli dik. Isma' id-dar, minnu l-iktar imqareb Luka jew Kaja? Jien naħseb Luka li qed taħseba. Luka għandi bżonn ftit dettalji sabiex nirreġistrak. Isem ukun jom. Luka Magro. Luka Magro. Data ta' twelid? 8 September 2007. Jiġifieri inti dis-sena laq 11-il sena. Aha. U inti dejjem tiċċelebra l-festa? Tal-birthday fil-festa ta' fejn toqgħod inti jew għax inti toqgħod l-isla? Le. Le, mux li jisa toqqa. Tarxen, ta' mi t-lisla. Mela t-nħawat jena, ma' nħan komplenem la' d-dettalja xaħjar, ta' jieb. Fej twillet? Il-pieta. Il-pieta. Toqqot, għal tarxen. Professjoni, s-sa namluk. Professjoni, professa. Atturu, għan namlek jena. Xtiex ti' essir, la' tikber Luka? Issa, sew. Dara, s-suba naqra. Għadek taħsiba? Perit, interessanti xogħol ta' perit. Isma' Luka, inti ddebuttajt bħal attur madwar sentejn ilu fis-serje la tħobbniex. Hekk kont issibha diffiċli biex titgħallem l-iskripts u hekk jew le? Insomma, ta'. U kont iddumu tiffilmjaw? Ġiliva ġilili, insomma. Jiddependi mix-xena. Inti kien jismek Luka wkoll fis-serje? Luka. Allura n-nies barra meta jgħidulek. L-awtur itkollox, perfett, il-karattru kollox. Allora, ismi, Zamuli jek. Zamulek bħal tijak. Għalli nkun traj. Isma, xkienu jisaqsu kien isma ta' nil-taqa maħħom? Darba kelli xena, għaw. Kont il-flashing ma bdix jahdem. Dik l-ewwel waħda niftakarajna xkont rajta. U kif kont toħdimtu għadik vera kellhom biex arbuk naħseb? Abdu barmil, frizat u garawli. Kien kiesa? Ma d-dajħaxi, għax kien s-sajf, kien Allora friskajt ftejt. Isma, jina għarna xillin si b'di xena partikolari li jattejt inti għana rawa fl-imkien. Il-toilet nizduċ. X-sena għamlu pa, di d-darsi da' għabicċiet. Kif sploda kull-imkien, u x-vera dak l-ilma. Għaweka, grazzi għal Rogers Hand Cook Chips, għanna ftit crisps u komplu l-konverzazzjoni ta' għanna Luka. Emma krajnik fil-serja, fil-imkien ma l-attur Elvin Kacciattolo li kien ta' parsi l-papa tijak. U Matthew San Sultano. Dak ta' parsi Hook kien. Ejja. U jilek ma ta' Romer, ġajt rajtom wara l-spiċajtu l-filming jow le. Ġien nintaqaw, konta ma t-plezzer ċiti ċiti bang bang. U kienu fija wkoll? Le, għaw, Matthew kien fija, kien bħala missieri. U allura, meta għamlu xi reunion nintaqaw flimkien. Jiena qalu li dal-milet li għadda, inti għamilt il-pritka tal-milet. Diffiċli biex tal-lim tajo? Għax artin? Mhux ħafna mela. Kienet tliet paġi. Terġa' tagħmilha dis-sena? Tnejn għamilt is-sena l-oħra. Darb tiegħi għamilta? Aha. U dis-sena ħaterġa' tagħmilha jew le? Skont tidu x-parti jew? Eżatt, skont l-abtejt naraw naqra mbagħad il-qudiem mhux vera. Skont iborda għatij. Isma', imma l-lejla qaluli li inti tant għamilta tajba għall-pritka li kważi kważi meta bdejt titkellem kont qishek politikant.
Timmaġina kisser ministru la tikber. Insomma. Le? Iktar nani pala perit. Iktar perit. Jikon sen saqsik jek kisser ministru ta' xiex tkun ministru kieku. Kikun tafx impoġġik jien naħseb mill-Facebook tiegħek mill-li rajt fil-Facebook, impoġġik ministru tal-annimali. Għax għandek ħafna ritratti ma' klib differenti. Jeha, għandek. Kemm għandek klib kollox? Waħda għandi. Waħda? U tiġa saqsejtek minnu l-iktar mqareb id-darhom mill-li stajt nifhem l-iktar mqareb inti u fejn torqod allura l-kelba fil-kamra tiegħek jew ġo kamra oħra? Il-kamra tommi. Fil-kamra tommok. U meta jkun is-sejjed minn jibża l-iktar Luka jew Kaja? Meta kun s-sajti jirriqedinku. Rriqedinku? Ma jgħajmuk xie s-sajti? Le! Konza s-sajti, kek jgħajmuk xie s-sajti jena. Isma għara fejn emmek, t-poza u kol. Għal ġurnata tal-iskola dik. Ma li wasalt għalun. Għara xamlet, xin ġejt l-ura, xkont ilek il-bot naqra ġurnata, u minna, mux vera. Jiena kont se nsaqsik jekk inti ħbib ħafna magħha ma milli nistanni der inti ħbib ħafna magħha u biex irrebħek naqra iktar punti għal Kaja għandi rigal sabiħ tajjeb grazzi għal Royal Canin għandna selezzjoni sabiħa tajkel għal Kaja li huwa ovvjament Kaja hija Maltiżux. Maltese dog u grazzi għal Royal Canin għal Kaja għandna selezzjoni sabiħa ta' pet food għal daw il-ġranet li ġejn. Kważi kważi isna ħanibda noħroġ għati kull jumien l-Kaja. Isni għandi dejt maħħa kull jum. Insomma. Isma, bdejt infittax ħafna fil-ritratti jena. U sibt da ritratt, tara, u ritratt. Fejn inti qiegħed tiżżewweġ lill-mini. Mini. Il-mini, mini mouse. Okej, niftakru. Mill-ewwel aċċettat biex tiżżewġek di. Dik il-mik iż-żewġet. Il-mik iż-żewġet, ġuri li. Għax, daw, kienu bil-kostum, kif se tadarhom hemm. U mort nagħmqhom jeħrabtilhom, mhux suppost kont Fil-fat għandi klit, ġibduni għaw għan lewnix. Dawk il-security taħħa. Ġbili kolu għan sannaqta, għan dawu ċti. Iktar kmin bdejna jitkelmu dwar la tħobnix, il-serie li konti der fija, Luka, pero dik mux l-ewwel darba li dert fuq il-television inti. Le. Meta kont ħafna ħafna żgħar. Mela, mela, tista' tħallija. Meta kont ħafna ħafna żgħar. Kelli ħaf mhux tikol il-kripsu nagħmlu festa. Meta kont ħafna ħafna żgħar mort iltaqa' ma' min? President. Kont mort iltaqa' mal-President u nnexxiel insib il-filmat jien ħana naraf flimkien. Diġà qishek qiegħed f'moda formali jien qishek għax ġej il-President. Tħossok hekk importanti. Tas-Sinjur nafu jien. Kemm hu eleganti dan. Ġejn il-qudies. Kellek żmien hemm Luka? Five. Le, seven. Iġveri ilu qisu kważi erba' snin, ħames snin qisu. Kont eċċitat dakinhar li sejjer tiltaqa' mal-President? Ifhem, laqas flaħtin kemm u wara jtiġi. Bqajt kwit. Luka, grazzi ħafna talli ġej tiltaqa' miegħi. Nawguralek futur mill-laqwa tajjeb u nittamaw li issa nerġgħu naraw f'xi serje m'għandumux. Tajjeb, good luck. U grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi għandi ftit rigali żgħar għalik. Fil-fatt grazzi għal Yunis Uta li għandna selezzjoni sabiħa ta' non-medical lozenges. Ħalli ovvjament issa fix-xitwa meta forsi jkollok xi tqaħ hija ħażejra jew hekk għandek il-Yunis Uta li tista' tieħu kif ukoll grazzi lil Fjord de Vita cheese slices għal lunches tiegħek għandna selezzjoni sabiħa ta' cheese slices kif ukoll grazzi għal Costa Coffee tista' tmur tieħu frappuccino hekk xi milkshake tajjeb kif ukoll xi biċċa kafe jew inkella xi donut li tixtieq inti tajjeb. Eżatt, tażel li tixtieq inti wasal li għall-widnejja li għal Nelly ġibt xi rigali int veru. Ej, grazzi ħafna, thank you. Ħanżommula ma issa ra tiġi Nelly ngħidilha da Luka ġabulek. Tajjeb, grazzi. Attenta għax xi doqna. Tiġi tiġri. U jekk indoqqula, x'tagħmel Kaja? Le, mhux qed tinduna Kaja. Lilkom it-telespettaturi ta' kuljum inħeġġiġkom sabiex tagħmlu like il-paġna ta' Facebook tiegħi, teħdu sem fil-kompetizzjonijiet li ta' kuljum ikonna hemmhekk għalikom. Fil-fatt illum għandna kompetizzjoni li nkunu qegħdin inħeġġu l-daw kollha li għadhom kemm iġibu l-liċenzja tas-sewqan sabiex jipparteċipaw. Jekk għadkom kemm ġibtu l-liċenzja tas-sewqan ftit tal-ġranet ilu jew ftit tal-ġibat ilu, ibatunna ritratt iżommu ċ-ċertifikat tal-liċenzja tagħkom forsi dakinhar li ksibtu il-liċenzja u abbatuli permezz ta' Facebook. Ejdu naftit dwarkom, isimkom, kunjomkom, kam għandkom żmien u tistgħu tkunu fiċ-ċans li terbħu prodotti Armor All, prodotti sabiex teħdu ħsieb l-indafa tal-karozza tagħkom. Nittamaw li jekk intom tkunu rebbieħa u terbħu l-prodotti Armor All hekk nibtu fikom hekk il-ħeġġa sabiex teħdu ħsieb iktar il-karozza tagħkom. Armor All waqfa żejra ta' riklami, kif niġu lura sejrin nilgħabu l-logħba tagħna kontra 30 sekonda bil-maqlub. Pa' hemmhekk.